B'vot b'saħħtu fil-Parlament Ewropew ġew adottati 6 liġijiet ġodda mmexxija mill-Ewroparlamentari Laburista Thomas Bajjada biex il-vuċi tas-sajjieda inkluż dawk Maltin u Awċin fl-aħħar tiġi mismuha mill-istituzzjonijiet Ewropej. Din il-liġi se tagħti lill-Unjoni Ewropea għodod konkreti biex taġixxi meta pajjiżi terzi jistgħu b'mod inġust jew jagħmlu ħsara ambjentali. B'681 vot favur, 4 kontra u 4 estensjonijiet, maġġoranza meqjusa bħala waħda mill-akbar fl-istorja tal-Parlament Ewropew. Bajjada esprima l-fema kif jiċċekken quddiem tali appoġġ għal dan il-pass importanti għas-sajjieda Maltin u Mediterranji. Bħala negozjatur ewlieni u fisem il-grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi, l-Ewroparlamentari Malti sostna li din il-liġi tibgħat messaġġ ċar kif l-Ewropa mhux se tibqa' ddawwar wiċċha lejn ir-realtajiet affaċċjati mis-sajjieda. Bajjada sostna li għal żmien twil wisq is-sajjieda kienu ilhom jitolbu ġustizzja u issa l-Ewropa qed tisma' anke lil dawk Maltin u Awċin li joħorġu fuq il-baħar mingħajr ebda garanzija ta' qabda u b'riskju ta' aggressjonijiet minn sajjieda minn pajjiżi terzi li ma jirrispettawx ftehimiet internazzjonali. Din il-liġi hija messaġġ l-Ewropa mhux ħatibqa' ddawwar wiċċha għax mhux sewwa li s-sajjieda tagħna jsegwu r-regoli waqt li oħrajn madwarna ma jagħmlux dan saħansitra jaggredixxu lil niesla u jaħarbu għalixxa. Dan huwa dwar id-dinjità, dwar il-protezzjoni tal-baħar li jagħtina l-ħajja u dwar in-nies li jeqilgħu lejxin minnu. Illum ktibna dokkillu fil-liġi, illum għamilnielem azzjoni. Il-liġi se tidħol fis-seħħ wara li tiġi approvata mill-Kunsill tal-Ministri fil-ġimgħat li ġejjin.